Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li wara r-riżultat ta' nhar is-Sibt ikkunsidra li jirreżenja. Iżda ma damx ma dawwar femtu. Simon Busuttil tkellem dwar dan waqt intervista fuq l-RTK. Kien hemm forsi xi ħsieb f'dawk il-momenti diffiċli tal-att tal-voti jiena qed ngħid fejn kienet jidher id-distak fejn ħsibt li forsi tista' tirtira jew tirreżenja mill-kariga. Ara, Iva, din ikkonsidrajta għaliex leħfef ħaġa għalija hija li nitlaq. U ma tantx domt wisq biex infakkar li l-nifsi illi jien id-deċiżjoni tiegħi mhux nhar it-tnejn ħatta. Fl-intervista Simon Busuttil qal li huwa frustrat għaliex ma kellux il-ħin biex jasal fejriet, skontu mara l-eżami kmieni. Iżda l-darb'oħra reġa' esprima s-sodisfazzjon tiegħu li l-Partit Nazzjonalista kiseb it-tielet siġġu u għal dan kien spunt ta' tama u aħbar pożittiva għax din kienet l-unika mira tiegħu. F'dan il-programm Simon Busuttil tkellem dwar il-famuż album tal-stickers li ħareġ il-Partit Nazzjonalista tul il-kampanja elettorali. Għalli lan warajh kien wieħed tajjeb għalkemm qalli dan seta' sar b'mod differenti. Dikjarazzjoni simili għamilha wkoll Beppe Fenekadami fuq Xarabank ta' nhar il-ġimgħa. F'Xarabank Beppe Fenekadami qalli hemm nies li ma kellhomx ikunu fl-album. Dan ftit tal-ġimgħat wara li ħammiġhom u akkużhom li qed jiffangaw minn flus il-poplu. Għal kritika li l-oppożizzjoni hija waħda negattiva Beppe Fenekadami wieġeb bil qal li l-oppożizzjoni mhux se tkun bullied back, saħansitra għal il-poplu bat messaġġ lill Partit Nazzjonalista biex ikun iktar b'saħħtu. Il-messaġġ li tagħna l-poplu hemm barra huwa li jridu nkunu oppożizzjoni iktar qawwija milli forsi konna. Il-kritika li ssir forsi fil-konfront ta' Simon Busuttil ukoll mhux biss illi ma waqafnilkomx biżejjed. Illi konna kważi qed nagħtu l-impressjoni illi għaddin l-ambranzetta magħhom fuq ċerti affarijiet. Intant fuq l-RTK Simon Busuttil reġa' ddefenda l-attitudni li ħadet l-oppożizzjoni tul l-aħħar ġimgħat. Fost l-oħrajn dwar il-vot tal-Unjoni Ċivili. U jiena fil-kuxjenza tiegħi jidhirli li ħadd deċiżjoni illi anke jekk li seta' tswietli kienet deċiżjoni illi fil-kuxjenza tiegħi kienet